Eżis semmija min jaf forsi jekk hemm momenti jibsa anke li intom tkunu għaddejjin minnhom f'dan iż-żmien. U tkunu tixtiequ wkoll xi ħadd li jfarraġkom ħafna drabi għalhekk li tkunu din insegwu dan il-programm Fuġa ta' Faraġ. U llum waqt li din niċċelebraw din il-festa tant sabiħa bħala Knisja tal-ġisem u d-demm għażiż tal-Mulej. Jekk nixtieq naħsbu u nirriflettu ftit kif minkejja li aħna nfittxu li nkunu farġa, però l-Mulej fl-Ewkaristija huwa dak li lilna jagħmlilna stedina biex anka fid-dbatija tagħna nitalmu kif aħna nsiru ta' faraġ għal ħaddieħor, anke jekk dan mhux dejjem faċli jeżisti. Imma Ġesu jagħtina l-qawwa sabiex aħna nkunu nistgħu nagħmlu dan. U għalhekk qegħdin naraw nikkontemplaw ftit flimkien kif nistgħu fil-limitazzjonijiet tagħna, hekk kif l-Ewkaristija tista' tkun ta' qawwa ġdida f'ħajjitna biex aħna lkoll kemm aħna nkunu missjonarji. Kif l-Ewkaristija tina l-qawwa biex aħna nġibu lil Ġesu kull fejn inkunu. Mod sempliċi fil-ħajja ta' kuljum, xi kultant imqarbit bis-sima, ukoll tista' ġġib il-Ġesu, ukoll tista' ġġib il-ferħ tal-Ispirtu tiegħu, ukoll tista' ġġib il-qawwa tiegħu li tfejja li teħles, il-qawwa tiegħu li fuq kollox ibiss tista' timlina u dik l-imħabba li timla il-qalb tagħna. U għalhekk hemm jekk inkunu tassew persuni ewkaristiċi u nkunu persuni ewkaristiċi mhux għaliex inkunu ħafna ħin quddiem Ġesu huwa tajjeb u importanti nħeġġitkom ħafna. Jiena stess għadni kif ġej mill-parroċċja tagħna ta' San Ġwan illejla fejn ġiet miftuħa kappella ġdida l-adorazzjoni fil-Kappella Santa Margherita mid-9 ta' filgħodu sad-9 ta' filgħaxija. Hekk huma ħafna kappelli li qegħdin jinbtu anke f'Malta u nħeġġukom ħafna biex tagħmlu użu minnhom fejn itolbu. Però aħna mhux biss irid ikunna l-Ġesu fil-ħajja tagħna eżistijej. Ġesu jrid tkun il-ħajja tagħna. Fir-rakkont tad-dixxipli Temmaus li Ġwanni Pawluttini fl-Ittra Apostolika Magna Nubiscum Domine stedinna biex inżommuh il-mudell matul din is-sewqna Ewkaristika, hemmhekk nikkontemplaw kif Ġesu ħin minnhom jgħib minn qudiemhom. Għaliex? Għaliex issa Ġesu qiegħed fihom. U hija din tina l-qawwa li nsiru missinarju. Meta Ġesu ma jibqax biss xi ħadd fil-ħajja tagħna, imma Ġesu jibda jkun l-istess ħajja tagħna. Għax meta nibdew nagħtu mbagħad lil nfusna, allura nibdew nagħtu lil Ġesu. U darba minnhom l-Eċċellenza tiegħu Monsignor Franz Baldacchino li qiegħed hawn magħna, waqt li kienet timexxi qudiesa hekk hawn Malta fl-okkażjoni tal-missjonijiet Kapuċini kienet laqtitna ħafna Eċċellenza metetta għal l-isbaħ u l-aħjar vokazzjonijiet issibhom lejn it-tabernaklu. Eċċellenza, inti kif nibdet il-vokazzjoni tiegħek? Jiena trabbejt viċin ħafna tal-patrijiet Kapuċini tal-Marsa u minn tfulitna konna imdorrijin illi l-Knisja, l-Ewkaristija ċentru ta' ħajjitna. Allura it-qarbin, l-qrar, l-adorazzjoni minn dejjem kienu punti ċentrali fil-ħajja tagħna. Ma mbagħad f'ċertu mument ħassejt illi dan mhux biżejjed. Li rrid ningħata kompletament għal Alla permezz tal-ħajja reliġjuża. U kważi nista' ngħid li kienet deċiżjoni ta' f'daqqa. Jiena stess kont sorpriż kif ġietni din l-idea u ħtafta mill-ewwel u sallum ma jiddispeċinix mill-pass illi ħadd li insir saċerdot Kapuċin. Li mbagħad l-istess vokazzjoni komplet iżviluppa mod normali permezz tal-vokazzjoni missjonarja. Għax kull saċerdot irid bil-fors iħares li l-Vanġelu ta' Kristu, is-salvazzjoni ta' Kristu mhijiex limitata biss għal Maltin biss jew għal poplu wieħed imma hija miftuħa għal bnedmin kollha. U mhux għall-insara kollha imma anke għal dawk illi għadhom mhumiex insara li Ġesu miet għalihom. Huwa teżor kbir li huwa tagħhom u li aħna rridu narfuhom bih. Illi huma nobli ħafna għax Ġesu ħallas għalihom permezz tad-demm u l-passjoni tiegħu. Min Eċċellenza, x'waslek eżatt biex tmur missjonarju? Li wassalni huwa dika il-xewqa illi daka li jiena qed nagħmel Malta għandi immur nagħmlu fejn m'hemmx min jista' jippredika, min jista' jgħallem, min jista' jevanġelizza. Infatti bosta baqgħu skantati illi filli kont
nallem l-seminaristi il-kors ta' teoloġija u fil-sibt ruħi ġoraħal żgħir fil-insara kienu ftit u l-iktar li stajt nallem kien il-katekizmu. Imma xorta ħassejtni kuntent illi qiegħed fejn ħadd ieħor ma jista' ikun. U llum wara 31 sena nara li kienet deċiżjoni verament immexxija minn Alla għaliex fejn ma kienx hemm insara, illum huwa mimli insara u mimli b'ħafna knejjes tagħna illi huma mħeġġin għal ħajja nisranija u anke għal apostolat bejniethom. Eċċellenza, fi żmien li għamilt il-missjoni qabel ma ġejt ikkonsagrat bħala isqof, x'kienet il-ħidma tiegħek hekk f'dawk is-snin kollha li għamilt il-missjoni fil-Kenja? Kelli iżjed minn tip ta' xogħol wieħed, kont nagħlem fi skola sekundarja, kont sintendi dejjem kappellan għax hemmhekk ma tistax tajt li jiena nagħlem biss l-iskola, tkun kappellan u jkollok ukoll il-ħin tiegħek li tgħallem l-iskola. Però kont ukoll norganizza kursijiet għal katekisti u leaders ora tal-komunità. Ġifieri meta inti qiegħed fil-missjoni trid tagħmel dak kollu li tara li huwa taġid għal poplu tiegħek. Il-ħidma tal-missjonarju hekk għal persuni tal-lokal. Mod partikolari anke forsi l-mordi tal-programm nafu li jkun hawn diversi hekk morta li kont nisegwuh ukoll. Hekk xi tfisser il-ħidma tal-missjonarju għalihom? Ħafna drabi huma stess anke pagani jiġu jitolbuna biex immorru fosthom. Għaliex l-Knisja Kattolika anke jekk forsi ma jafuwiex bħala dik li tmur tippredika l-Kristu, però tara li l-missjonarju huwa bniedem li jħobb il-lajru u li dejjem lest illi jgħinu. U fil-fatti fost l-attivitajiet prinċipali soċjali li nibdew fil-missjoni dejjem tkun spiżerija għal-morda. Forsi ukoll xi ċentru minn fejn inqasmu l-ikel meta jkunu verament neqsin mill-ikel u xi skola u ħafna drabi huwa minn hemmhekk li nibdew sakemm insibu l-okkażjoni biex nibdew nagħmlu id-dottrina biex niffurmaw l-ewwel kattolċi firħula differenti. F'dan moment qabel ma nkomplu daqsxejn nitkellmu ma' l-Eċċellenza tiegħu Monsignur Ballacchino, nixtieqkom eżis semmija tirriflettu għal ftit mumenti anke għal issa ħansaqsih anke ir-rwol tiegħu bħala isqof x'inhi s-sitwazzjoni f'Malindi. Però qabel nixtieq nagħmlu dil-pawża żgħira għaliex nixtieqkom tarfu hekk li meta l-preżenza tal-isqof hija ħafna importanti fid-dijoċesi, ħafna drabi l-isqof forsi nħarsu liħ bħala leader li huwa wkoll leader fil-komunità nisranija. Però għalina huwa ħafna aktar importanti għaliex mhux sempliċement leader bħalma kull leader ieħor imma huwa l-vigarju ta' Kristu fih dan il-komunità. U allura b'xi mod meta anke tintaqa' ma' isqofu minnu, b'xi mod għandna naraw id-dijoċesi tiegħu, għandna naraw dil-familja kbira tiegħu. Allura anke jekk f'dawn il-ftit momenti li ħankomplu nitkellmu mal-Eċċellenza tiegħu, aktar milli niftħu widnejna biex nitalmu xi ħaġa fuq Malindi, nixtieqkom li f'dal-ħin eżistijej iftħu qalbkom. Għamlu wissa għall-Knisja ta' Malindi fil-qalb tagħkom anke jekk qegħdin tbagħtu f'dal-ħin. Nistidunkom sabiex ninaqdu l-kol kemm aħna hekk ma' dijoċesi fi spirtu wieħed ta' feraq aħwa bħala nsara. Għalhekk Eċċellenza x'inhi s-sitwazzjoni reliġjuża f'Malindi li tagħha Santi Isqof? Jiena għandi iżjed minn sitwazzjoni waħda. Għandi parti mid-dijoċesi tiegħi fejn hemm Kattoliċi li ilhom snin. Huma għandhom anke tradizzjoni li forsi l-ewwel li saret Kattolika kienet in-nanna. Lura għandek it-tieni u anke t-tielet ġenerazzjoni. Dawna huma sodi ħafna fil-fidi tagħhom. Imma għandna wkoll ħafna li daħlu fil-Knisja Kattolika reċentement. Għadu għana 3 snin, 4 snin ilu. U dawna qabel kienu pagani, jiġu b'ħafna tradizzjonijiet u drawit tagħhom li ma jaqblux mat-talim nisrani. Għana ikonna x-xogħol li nagħmluhom x'tallem l-Knisja, imma huma ikollhom ukoll ġlieda sħiħa magħhom infushom biex jirbħu id-drawit qodma li kellhom. Pereżempju, it-twemmin fl-ispirti, it-twemmin fil-maġija,
illi ikunu virtuwa minn nannijiethom u mill-bużnannijiet illi mhux faċli. U hawnhekk nixtieq kieku nagħmel ukoll appell lilkom għax hawnhekk titlu intkom. Kif nista' jiena nbiddel il-qalb ta' bniedem u Alla li jista' jbiddilhom qalbhom u moħħhom. Allura hawnhekk tidħol il-qawwa u l-importanza tat-talb. Meta inkom kun qegħdin titolbu għall-missjoni, kun qed titolbu lil Alla biex hu imiss qalb il-pagan qabel ma jmissu s-saċerdot, ħalli jsibu diġà dispost biex jirbaħ id-drawwiet tiegħu, jaċċetta t-tagħlim ta' Kristu u jimxi fuqu.